Hawnhekk derbi ċar il-gvern kien kawt ħafna u attent ħafna. Attent fis-sens li ma tantx irid jieħu ċertu deċiżjonijiet qatt lura milli joħodhom. Kien budget biex ngħidu hekk bla sustanza speċjali fih. Il-gvern jidher biċ-ċar li iktar huwa interessat illi inqas id-deficit milli jistimula l-ekonomija. Ma rajtx miżuri jiena biex kif nistgħu inneħħu aħna u nistimulaw l-ekonomija u nneħħu l-istaġnar li hawn fil-pajjiż. Inkwetatna ħafna l-attitudni tal-gvern lejn il-ħaddiema tal-Air Malta fejn issa qed jgħid isma' mhux nkompli nitkellem Hobson's choice, bes iddeċidejtu hekk se nagħmel u tridu toqgħodu għal dak li se ngħid jien. Affarijiet pożittivi naturalment bħal kull budget hemm, però għalkemm wieħed irid jara daw x'inhuma waħda il-maternity leave għalkemm jidher li ħadu deċiżjoni però sa ishom se jitfgħuha fl-MCESD u dan għad m'hemmx ċertezza fuqha. Il-kwistjoni tal-kompetizzjoni tal-computation tal-income tax dwar il-familji li għandhom it-tfal. Wieħed ukoll irid jara di kif se taħdem però tidher pożittiva. Fl-aħħar better late than never tneħħiet il-liċenzja tat-television, però all in all naħseb illi l-iktar ħaġa li konna qed nistennew huwa kienet illi kif għadlek li jitnaqqas il-piżijiet fuq il-familji, il-kwistjoni tad-dawl u tal-ilma lin-nies li għandhom il-familji u dejjem diffikultajiet kbar kien jaħsbu illi dan il-budget forsi bil-mod jibda jtaffi l-problemi li qed jiffaċċjaw il-familji.